scope ta' dan il-proċess hu li nġabbar data minn taħt l-art li more or less hija l-location minn fejn ħajkun għaddej il-pipeline minn taħt l-art biex jiġi connected mal-Delamara Power Station. Tu dawn l-aħħar snin ħdimna ħafna biex Malta ikolla ċess għall-gass. U il-proġett tal-gass ġewwa Delamara permezz tal-Floating Storage Unit issa tlesta u se jasal il-vapur fil-ġranet li ġejjin ġewwa Delamara. Dan se jwassal biex ikun arja aktar nadifa u tariffi dejjem irħas. Per dan mhux biżejjed, il-Gvern dejjem qal li il-Floating Storage Unit hija option temporanja li kellna bżonna bħala pajjiż. L-option long term hija pipeline bejn l-Italja u Malta li taqgħadna mal-grid tal-gass Ewropea.